Id-dipendenza fuq id-droga hija fost l-aktar raġunijiet li twassal persuni biex jisirqu. Dan sostnieħ l-Ispettur Fabian Fleri mill-Iskwadra tar-Reati Vjolenti f'dan id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali. ċifri li kiseb One News juru li fl-ewwel xarejn ta' din is-sena kien hawn 16 il-reat ta' serq bl-armi u l-Pulizija Maltija solvit 12 minnhom u resqet 6 persuni l-Qorti. Tul 2019 il-Pulizija resqet il-Qorti 22 persuna li kienu involuti f'31 serqa bl-armi. L-Ispettur Fleri spjega li għall-kuntrarju ta' dak li jaħsbu ħafna, fil-maġġoranza ta' dawn il-każijiet kienu involuti persuni Maltin. Mela, il-maġġoranza kif attenti tajjeb, il-maġġoranza li nies li wettqu r-reati huma Maltin. Bażikament l-iktar raġuni komuni hija li huma persuni dipendenti mid-droga u jkollhom bżonn il-flus biex għad-droga. Apparti s-serq bl-armi, l-Iskwadra tar-Reati Vjolenti tinvestiga wkoll każijiet ta' serq vjolenti u serq minn fuq persuni li jkollhom aktar minn 60 sena. L-Ispettur Fleri sostna li dawn it-tip ta' reati iġuru magħhom pieni ħorox ta' priġunerija. Għax jekk ħajkollok il-persuna li weġġajtu b'mod gravi u l-persuna għandu iktar minn 60 sena, il-pjena ħadd mislek anke 20 sena. 20 sena priġunerija. Issa jiddependi ġifieri mill-ġbieħ li jsofri l-vittma, mill-oġġett li nsteraq u l-arma anke jekk weġġajtux bl-arma jew kellha weġġajtux bidejk, tagħmel differenza. Spjega li persuna li tidħol tisraq barma ma tweġġa' lil ħadd xorta tista' teħel sa 7 snin ħabs. L-Ispettur appella biex il-pubbliku qatt ma jikkonfronta lil ħallelin hekk kif dawn jistgħu jkunu taħt l-effetti ta' sustanzi. Madankollu appella biex wieħed jinnota ċertu dettalji tal-ħallelin. L-appell tagħna huwa biex jinnotaw iktar. Jinnotaw iktar x'inhu liebes, jinnotaw iktar il-mod kif aġixxa, il-fejn mar, jekk telaqx karozza, għal dawk ħatajn ħafna lilna meta nibdew mbagħad ninvestigaw il-każ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.